Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura ir-reġenerazzjoni tal-Pjazza tal-Mosta fejn qal li l-proġett ambizzjuż li sar u proġetti oħrajn anċillari li twettqu jibqa' jkollhom lan prinċipali favur il-ġid tal-komunità. Dan il-proġett sar b'mod ewlieni minn Infrastructure Malta bl-għajnuna fost oħrajn tal-Awtorità tat-Turiżmu u l-Awtorità tal-Ippjanar u kien jinkludi pavimentar sistema tal-ġbir tal-ilma tax-xita u rinnovar ta' bankini f'parti minn triq il-kostruzzjoni materjal tal-qawwi. Sar ukoll wiċċ ta' asfalt u l-pjazza ingħatat aktar lin-nies waqt din l-inawgurazzjoni. Dr. Abela fisser il-kuraġġ tal-Kunsill ta' din il-lokalità li daħal għal dan il-proġett. Intqal li l-Gvern irid ikollu il-kuraġġ li jġib il-bidla fl-istess ħin li jismaħ lill-komunità u dan għandu jibqa' isir dwar sfidi oħrajn fosthom dwar l-immaniġġjar u l-isfida traffiku b'dawn għandhom ikunu ta' priorità għal kunsill il-ġdid tal-Mosta. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li bit-tlestija ta' dan il-proġett qed jingħata nifs kbir fejn jistgħu jinħolqu soluzzjonijiet ġodda b'dan għandu jsir minn kunsill lokali ġdid. Dr. Abela sostna li l-kunsill lokali se jsib l-appoġġ tal-Gvern. Innota wkoll kif dan il-proġett se jkun inkumplementat bil-proġett ambizzjuż ta' Project Green għal spazju aħdar u miftuħ ftit passi il-bot mill-pjazza. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Chris Bonnet spjega kif dan it-tisbieħ se jħalli impatt pożittiv fuq il-ħajja ta' kuljum ta' residenti u dak li sar fil-Mosta jingħaqad ma' bosta xogħlijiet oħrajn li għaddejjin f'diversi pjazzett. Is-Sindku tal-Mosta Chris Grech qal li l-proġett indirizza it-traffiku li kien jgħaddi, is-sistema ta' parkeġġ u tniġġis fl-arja li kien litteralment joħnoq din il-pjazza mit-tnejn sal-ħadd.